Kollox qed jindika illi l-każ ta' traġedja li seħħet f'Kordin ix-xahar li għadda se jieħu fit-tul tant li sa issa, kuntrarju għal dak il kien seħħ fil-każ ta' Mirjam Paċ, għadu ma tressaq ħadd il-qorti. Fil-każ tal-Ħamrun il-Pulizija kienet mal-ewwel żammet lill-kuntrattur, il-bennejja u l-perit involuti dan meta l-inkjesta kienet għadha fil-bidu tagħha. B'kuntrast fil-każ ta' Kordin li fih miet iż-żagħżugħ ta' 20 sena Jean Paul Sofija kien hemm biss skiet assolut mill-awtoritajiet. U għar minn hekk il-Journal Times of Malta qed jirrapporta li l-investigazzjonijiet jafu jdumu mhux ħażin għaliex l-esperti għadhom qed jiġbru l-evidenza. Raba ta' żagħżugħ fl-aħħar jiem spjegaw kif il-familja tagħhom tinsab imkissra wara dak li seħħ u għad hemm ħafna domandi mhux imwieġba. Isabel Bonnici, om Jean Paul, saħqet illi ma jistax ikun illi binatilha f'ħajtu għal xejn u insistit li se tkun qed tagħmel minn kollox sabiex issir ġustizzja. It-siju ta' żagħżugħ min-naħa tiegħu staqsa min kien il-project manager tal-binja li krollat f'Kordin, min kienu l-bennejja, min huwa responsabbli u liema familja imissa tieħu d-daqqa. Jean Paul Sofija kien instab bla ħajja 15-il siegħa wara li l-binja ġarfet ftit tal-minuti wara li ż-żagħżugħ daħal fiha waqt li kien intbagħat fuq xogħol fil-post minkejja li hu ma kienx jaħdem fil-kostruzzjoni iżda bħala technician tal-air conditioners. Il-Partit Nazzjonalista wkoll innota b'dispjaċir kif il-familja tħallit fil-għama u l-industrija tħallit għaddejja daqs li kieku dan kien xi każ iżolat u qisu mawx siti b'riski simili. Il-Partit Nazzjonalista tenna ħtieġa li minflok jaħli l-ħin, il-Gvern għandu janalizza bis-serjetà r-rapporti varji u l-inkjesti li saru u li għadhom qed isiru kull darba li jseħħ inċident ta' dan it-tip.